Aktar minn 250 ħaddiem tal-Arms se jkunu qed jibbenefikaw minn kundizzjonijiet aħjar wara li ġie ffirmat ftehim kollettiv ġdid bejn l-Arms Limited u l-General Workers Union. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis wara nofsinhar hekk kif ġie ffirmat dan il-ftehim mill-kap eżekuttiv tal-Arms Silvio Scerri u rappreżentant tal-General Workers Union Kendrick Bondin. Fid-diskors tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Arms Silvio Scerri esprima sodisfazzjon tiegħu għal dan il-ftehim li se jkopri 5 snin minn Jannar ta' din is-sena. Dan il-ftehim kollettiv ikun qed jolqot fuq 250 ruħ. Ftehim kollettiv ukoll li ħajtul fiż-żmien, jiġifieri huwa ftehim kollettiv għal 5 snin fejn kulħadd ikun qed jibbenifika minn salarji aħjar u minn kundizzjonijiet ferm aħjar. U da xejn serħan tal-moħħ għal ħaddiema tal-Arms ukoll li għal 5 snin ġejjin jafu preċiżament fejn qegħdin f'dak li huwa kundizzjonijiet fuq ix-xogħol. Fil-waqt li ringrazzja l-General Workers Union Silvio Scerri irrikonoxxa wkoll il-ħidma sfiqa tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru sabiex seta' jintlaħaq dan il-ftehim li se jibbenefikaw minnu tant ħaddiema tal-Arms. Kendrick Bondin li huwa s-Segretarju tat-Taqsima tal-General Workers Union li tieħu ħsieb l-entitajiet pubbliċi u tal-Gvern qasam magħna l-punti saljenti li jinkludi dan il-ftehim u li jibbenefikaw minnhom dawn il-ħaddiema. Hawnhekk rajna ftehim kollettiv li qed jirrifletti iktar ir-realtajiet tal-lum il-ġurnata, fosthom rajna li jidħlu l-antenatal leave, il-carers leave li tkellimna fuqha wkoll f'daw l-aħħar xhur rajna diversi stqarrijiet fuqha, rajna wkoll rigward examination leaves ukoll, kif ukoll l-aspett finanzjarju tagħhom għall pagi tal-ħaddiema biex jirriflettu x-xogħol li huma jagħmlu u d-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom huma fil-ġranet ta' kuljum tagħhom minħabba diversi dmirijiet illi għandhom responsabiltajiet. L-iffirmar ta' dan il-ftehim kollettiv kien ippresedut mis-Segretarja Permanenti fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Joyce Cassar.